L-espert tal-esplussivi il-Kurunnell Albert Camilleri dalodu xied kif kilo splussiv tpoġġa fire extinguisher u madwaru tqedu ammont ta' bullets sabiex bekk id-danni li tikkawża ikunu ferm aktar letali. Skont il-Kurunnell Camilleri, din il-bomba li tpoġġiet f'borza taż-żibel u suppost kellha tiġi kontrollata b'remote control li normalment tintuża fil-karozzi ta' tfal. Dan il-każ li kexkex il-komunità taż-Żejtun seħħ fit-triq il-Madonna tal-Ħniena meta żewġ nisa li ma kellhomx jaqsmu xejn mal-każ spiċċaw vittmi ta' din l-esplużjoni. Kienu Angela Bondin u Tessie Grima li spiċċaw ġarbu ħruq estensiv kawża tal-esplużjoni tal-bomba li allegatament ħalla f'din it-triq l-akkużat. Bomba li allegatament kienet iddestinata għal mara ta' Ronja Zoppardi li qed jaffaċċja dawn l-akkużi. Fil-qorti ġie żvelat kif Ronja Zoppardi kellu xi disgwit ma' ħuh u martu fuq xi wirt tal-familja. Kwistjoni li eskalat tant li waslet lill-akkużat sabiex jipprova jpoġġi bomba wara d-dar ta' ħuh. Sa dan it-tant nhar it-tnejn li għadda ntwera filmat ta' CCTV kamera li tinsab fl-istess triq fejn deret il-karozza ta' Zoppardi qabel poġġa l-bomba quddiem id-dar ta' ħuh. Għalkemm Tessie Grima ħelsi ta' ħafif minn dan l-inċident, Angela Bondin spiċċat mietet 30 wara dan l-inċident minħabba ġrieħ serji li ġarbet. Ronja Zoppardi bħalissa tiservi sentenza ta' 20 sena priġunerija brabta mal-attentat til ta' Jason Spiteri l-instab ħati li kkaġuna l-mewt ta' ħuh. Il-ġuri ser ikompli jinstema' fil-jiem li ġejjin.